Fl-okkazjoni ta' jum l-Ewropa rappresentazzjoni tal-Kummissjoni Ewropeja f'Malta flimkien mal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew organizzaw id-dibattitu għal studenti tal-iskejjel sekondarji. F'dan id-dibattitu ġew diskussi temi b'rabta mas-sena 2013, is-sena Ewropeja taċ-ċittadini. Studenti minn diversi skills taqsew mistoqsijiet lill-Membri Parlamentari kemm dawk lokali kif ukoll dawk mill-Parlament Ewropew. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech tkellem dwar il-prinċipju tas-solidarjetà. Għal is-solidarjetà ma żdiedx bl-istess rata bħal ma żdiedu l-pajjiżi tal-Unjoni. Għal ukoll li fil-waqt li s-solidarjetà hija tajba xorta għandu jkun hemm azzjoni deċiżiva biex issolvi l-problema għat-tul. Tkellem ukoll dwar kunċetti oħra bażillari bħal huma l-ugwaljanza bejn l-istati membri. U il-movement ħieles taċ-ċittadini Ewropej. Hawnhekk qajjem mistoqsi dwar ittra li ntbagħtet minn erba' pajjiżi membri li qed jafsu biex ikun hemm restrizzjonijiet fuq il-movement ħieles ta' ħaddiema Ewropej oħra f'pajjiżhom. Għalli dan il-gvern, gvern ġdid ma jemminx f'Ewropa inqas b'saħħitha u fid-diżintegrazzjoni iżda fit-tisjeħ tal-Unjoni Ewropea. Se jkun propju għalhekk li se jpoġġi liċ-ċittadini bħala priorità prinċipali għall-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fis-sena 2017. Minnaħa tagħha l-Ministru għad-Dialogu Soċjali Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli semmiet li huwa essenzjali li narfu d-drittijiet tagħna bħala ċittadini Ewropeja biex bekk niggwadanjaw aktar minn dawn id-drittijiet. Helena Dalli komplittajt li ħafna mill-fondi u riżorsi mill-Unjoni Ewropej jintilfu minħabba li n-nies jaqtaw qalbhom il-proċess ta' l-applikazzjoni għal dawn l-istess fondi. Tkellem ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni Evaris Bartolo li tkellem dwar l-litterizmu. U kif dan ma jfissirx biss li persuna ma tkunx taf tiktab jew taqra, iżda trid tkun taf, tanalizza, tifhem u tiddiskuti l-argument. Evaris Bartolo semma li waħda mill-ikbar sfidi fil-qasam tal-edukazzjoni hija li ninkoraġġixxu l-kreattività u innovazzjoni għal ukoll in-numru ta' studenti li jażlu l-lingwi u allarmanti hekk kif l-istatistikaturi lin-numri qed jonqsu drastikament. Għal dan id-dibattitu kien hemm preżenti fost l-oħrajn il-Membri Parlamentari Ewropew Klodetta Bella Baldacchino, Joseph Kuxkiri u Roberta Mezzola Tedesco Trikkas.